Fi Brussell qed jiltaqgħu l-mexxejja tal-Unjoni Ewropea għal summit importanti li fuq nett tal-aġenda tiegħu għandu l-kriżi fis-Sirja. Kriżi li fost oħrajn qed wassal għal possibilità li jkun hemm sanzjonijiet fuq ir-Russja, pajjiż ġar tal-Unjoni Ewropea. Mistoqsi dwar dan fi Brussell il-Prim Ministru Joseph Muscat kellu appell ċar favur id-dialogu. Jien nemmen li l-aħjar mod ta' kif inti tikkonvinċi huwa billi tiddiskuti mhux billi tkeċċil xi ħadd il-barra. U jien nixtieq li jkollna sitwazzjoni fejn mar-Russja naslu bħala Ewropa. Ovvjament is-sitwazzjoni mhix qed tiġi mejjuna xejn minn ċertu deċiżjonijiet tal-Gvern Russu. Imma naħseb li għandu jkun hemm rieda biex iż-żewġ naħat veru jerġgħu jibdew jikkollaboraw flimkien. Il-Prim Ministru Muscat qal li r-Russja feruta tista' tkun ġar perikolus u għalhekk jippreferi r-Russja li magħha wieħed jitkellem, anke kemm ħafna fejn wieħed ma jaqbilx. Jien fil-fatt ħankun Moska biex nitkellem mal-Prim Ministru Russu minn hawn ftit tal-ġimgħat oħra biex kif għamlu sħabi l-oħra, ħafna minn sħabi l-oħra Prim Ministri, naraw li mhix ħajkun deċiż il-lejla u li mis-sanzjonijiet kif ikonna xi tip ta' channel ta' komunikazzjoni bejn iż-żewġ naħat. Għalkemm Brexit mhux formalment fuq l-aġenda hemm stennija għal dak li se tkun qed tgħid il-Prim Ministru tar-Renju Unit Theresa May. Dwar dan Joseph Muscat iddikjara f'intervista mal-programm Pjazza li għalkemm hemm stennija mhux se jkun hemm negozjati. Żgur mhux ħajkun hemm negozjati llum, għax illum mhux qed tgħidilna l-Prim Ministru Ingliż illi skattat il-mekkaniżmu tal-famuż Article 50, imma ħa tgħidilna li beħsieba tagħmlu. Nistennew naraw. May qalet li wara li r-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni Ewropea, pajjiżha jrid jibqa' jaħdem mill-qrib ma' dan il-blokk, però dawk li għadhom ma bdewx mhux se jkunu taħdidiet faċli. Diversi pajjiżi jiġbdu lejn in-naħa tagħhom. L-istrateġija tal-Ingliżi bħalissa hija li jlestu kemm jista' jkun affarijiet tan-negozjati u mbagħad jkunu lesti jibdew in-negozjati. Hekk jew bekk b'dan il-mod ħajkunu gwadanjaw kważi 9 xhur din l-istrateġija li nifhimha mill-lat Ingliż. Min-naħa l-oħra għandek il-problema li hemm pajjiżi oħra li għandhom skadenzi elettorali. Sena d-dieħla għandna żewġ elezzjonijiet importanti ħafna fil-Ġermanja u fi Franza. Għandek elezzjoni fl-Olanda. Dawn huma affarijiet li mbagħad il-Prim Ministri u l-mexxija ta' dawk il-pajjiżi ikunu sforzati wkoll mill-lat politiku intern jagħmlu ċertu statements u jieħdu ċertu pożizzjonijiet.